F'inqas minn 24 sija l-karti tal-lira Maltija se jsiru parti mill-istorja ta' pajjiżna. Dan hekk kif matul il-jum ta' tlieta l-Bank Ċentrali ta' Malta se jagħlaq kapitlu ieħor u jieqaf jaċċetta l-karti tal-lira Maltija. Is-Sur Jesmond Gatt mill-Bank Ċentrali ta' Malta sostna li fis-suq għad hemm miljuni kbar ta' kambjali mhux imsarfa. Bdejna din il-kampanja kellna 36 miljun euro fl-idejn. Baqa 35 miljun, ġifieri ma tantx ġew nies. L-aħħar ġranet dejjem ikunu iktar ġranet li l-pubbliku jikkonkorri, jiġifieri. Mat-tokki ta' nofsinhar tal-jum ta' tlieta dawn il-flus mhux ser jibqgħu jiswew xejn u uffiċjalment ikun ingħalaq separju ieħor fl-istorja monetarja ta' pajjiżna. Il-flus li ma jinġabrux fil-fatt li jibqgħu fil-idejn jintilef il-valur tagħhom, isiru karta normali printjata. Is-Sur Gatt spjega li l-flus li ma jinġabrux sa tlieta jiġu ddikjarati bħala profitt ta' darba l-Bank Ċentrali. Wara li jsir dan, parti minn dan il-profitt jgħaddi direttament għand il-Gvern. ċifri li kiseb One Use juru li l-Malti jħobb ħalli għall-aħħar, tant li l-flus li nġabru matul dan ix-xahar ammontaw għal xejn inqas minn 200,000 lira Maltin, ftit anqas minn 470,000 euro. L-akbar somma li nġabret f'Jannar kienet dik ta' 27,000 lira Maltin. Dawn inġabru mingħand klient li mar fil-Bank Ċentrali fis-17 ta' Jannar. Dan ħamijaw id-dar xejn inqas minn 63,000 euro. Meta mistoqsi fejn jaħseb li qegħdin dawk il-35 miljun euro li għadhom ma nġabrux, is-Sur Gatt semma bosta raġunijiet fosthom li wħud minnhom jistgħu ikunu mitlufa kif ukoll nuqqas ta' għarfien. Dawn ikunu għand pubbliku li nisa li qegħdin għandu jew li ma jafx li ma fehmx li l-perjodu ta' żmien wasal biex jagħlaq u ħallihom hemmhekk u ma jiġix bihom jiġifieri. Is-Sur Gatt temm jappella lil kull min għad baqalu dawn il-karti tal-liri Maltin sabiex imur il-Bank Ċentrali ta' Malta sa tlieta f'nofsinhar sabiex ikun jista' jsarrafhom.